Illu konti qed taqra ktieb u tibda taħseb imma possibbli li l-awtur jaf lili il-familti u n-nies li ħajt imdawra bihom. Lucy Mead huwa r-romanz debut ta' Lara Kallejja ippubblikat minn Merlin Publishers fl-2016. Dan il-ktieb ilaqqana ma' dan il-karattru Lucy, tfajla ta' 14 sena li għalkemm ħadd speċjali għandha l-istorja tagħha x'tirrakkonta. Matul din l-istorja naraw Lucy tikber minn tfajla għal mara. Nimxu magħha din il-ġrajja fejn narawha tiskopri x'taf lill-ħajja. Il-ħbieb, il-familja, ix-xogħol, l-esperjenzi sesswali u t-telfa wkoll. Bla ebda dubju li għamel din l-istorja verament speċjali huma l-karattri u kif inhu miktub. Nistgħu ngħidu li l-plot huwa mmexxi mill-karattri nfushom, kemm ta' Lucy u anke man-nies l-oħra li tintaqa' magħhom. Nissuġġerilkom ħafna li taqraw dan il-ktieb ta' Lara Kallejja li niżgurakom li walli taqduh bejn intom se tilquh. Għandu ħafna waqtiet fejn se jsamrukom, oħrajn li ser nisrulkom bis-sima u ħajkun hemm oħrajn fejn qabżulkom xi dema jew tnejn. Jew jekk intom bħali ħafna iżjed minn hekk. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.